San Lawrence hija waħda mill-festi li qed tiġi ċċelebrata din il-ġimgħa hekk kif is-sajf tradizzjonali Malti jilħaq il-qofol tiegħu. Fil-birgu fjum il-festa saret il-quddisa solenni li kienet ikkonċelebrata mill-Kardinal Mario Grech. Waqt il-paniġġierku fjum San Lawrence, il-kanonku David Torpiano qal li f'ġurnata bħal din impossibbli li wieħed ma jħoss sentimenti sbieħ għaliex il-qalb tal-ġirbin tkun eċċitata għall-festa ta' dan il-patrun. Huwa qal il-fidi qawwija ta' San Lawrence kienet l-unika ħaġa li jenitu sabiex jeleb it-turment kollu li għadda minnu tul ħajtu. Torpiano jisħaq li bħalma ma tistax tinħeba Ruma, hekk ukoll ma tistax tinħeba l-kuruna tal-martirju ta' San Lawrence li miet martri. Fil-waqt li wassal riflessjoni fuq kif San Lawrence għadu relevanti f'ħajjitna sekli wara l-martirju tiegħu. L-10 ta' Wissu, il-jum propju tal-festa ta' San Lawrence, jimmarka wkoll il-bidu ta' jiem ta' ċelebrazzjonijiet kbar f'diversi lokalitajiet madwar il-pajjiż li jilħqu l-qofol tagħhom nhar it-tnejn fil-festa ta' Marija Assunta. Ċelebrazzjonijiet li diversi dilettanti ilhom sentejn mixtieqin minnhom minħabba d-daqqa tal-pandemija. Għalkemm qed ikun imbassar li matul din il-ġimgħa it-temp ma tant se jkun ħanin. Anke tul il-jum tal-erba kienu rapportati diversi ħalbiet ta' xita finħawi differenti, xita li se tippersisti għal jumejn li ġejjin. L-aħbar it-tajba ili għal festa ta' Santa Marija it-temp għandu jkun b'nazzi.